Il-217 l-immigrant li daħlu f'pajjiżna f'temp ta' 24 sija ikomplu iżidu għal 969 l-ammont ta' immigranti regolari li daħlu f'Malta permezz tal-baħar minn Ġunju lil hawn. Biss f'Ġunju ta' din is-sena pajjiżna laqa 234 immigrant wara l-bastiment MV Lifeline daħal fil-port il-kbir fis-27 tal-istess xahar. F'Lulju Malta rċeviet 9 immigranti kif il-pulizija kienet arrestat 9 persuni wara li kienu daħlu f'pajjiżna mingħajr permezz ta' speedboat bl-awtoritajiet jindunaw bihom malli waslu max-xatt ta' Marsa Scala. F'Awwissu pajjiżna ra l-akbar ammont ta' immigranti regolari li ġew f'Malta fejn l-ammont jitla għal 451 persuna. Fit-13 ta' Awwissu f'Xatt it-Tiben fil-Florjana iddaħlu 114 l-immigrant. F'Jum Santa Marija iddaħlu 141 fuq l-MV Aquarius f'Boilers Wharf tal-Isla. Intant fl-istess jum f'Xatt it-Tiben mill-ġdid daħlu 35 immigrant ieħor. B'dan jammonta kważi 200 immigrant f'jum wieħed biss. 3 ijiem wara fit-18 ta' Awwissu iddaħlu f'pajjiżna 61 immigrant irregolari u fit-22 ta' Awwissu ġew Malta 100 immigrant ieħor. F'Settembru Malta laqat 58 immigrant u kelb nhar 30 tax-xahar. Fost l-immigranti li ddaħlu kien hemm Libjani, Sirjani, Palestinjani, Somali u Pakistinjani. U f'Ottubru sa issa f'24 sija Malta rat idħul ta' kważi 200 immigrant irregolari. Bil-ħadd filgħodu jidħlu 120 immigrant u tul il-lejl ta' bejn il-ħadd u tnejn 97 persuna oħra. Għalkemm tħallna f'Ottubru u t-temp qed jinbidel u ma jibqax bħal dak tas-sajf, jidher li dan xorta waħda mhux jaqta' qalb iċ-xrieki kriminali jikkoordinaw dawn il-vjaġġi klandestini. Vjaġġi li s'issa minn Ġunju lil hawn waslu kważi 1000 immigrant f'pajjiżna.